Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-wirja What Happens in Between ġewwa l-kamra ta' fuq l-imqabba turi xogħlijiet komposti minn pari ta' immaġnijiet li f'kuntesti oħra ma jmorrux flimkien. Kim Wilde u Bonnie Tyler flimkien ma' qatt artisti lokali se jkunu qed jieħdu sehem fi 3 kunċerti ġewwa Għaxaq waqt il-Festival SummerLust. Fil-Furjana u ż-Żejtun se jittella Festgħana, festival bl-eruq u xniexel li jċelebra t-tradizzjoni lokali tal-għana u jerġa' jagħtiha l-ħajja fil-kuntest kontemporanju. Fil-Belt, il-kunċert L-Aqwa 20 tal-Maltin se jkun qed jiċċelebra kanzunetti Maltin maħruġin bejn l-1975 u l-2005 li ġew magħżulin permezz ta' vot pubbliku.